Il-kap nazjonalista Adrian Delija huwa kontra l-investiment li qed isir fit-toroq ta' pajjiżna b'investiment ta' 700 miljun euro. Investiment li fi kliem Adrian Delija qed isir biex pajjiżna jmur għall-għar. Delija mel din id-dikjarazzjoni meta ndirizzha lill-Partitarji Nazzjonalisti fiż-Żurrieq. Il-Gvern qed jinvesti qed jonfoq l-unika nefqa infrastruttura li 750 miljun f'seba' snin biex iwessa it-toroq tiegħhom. Which ġdid minn flok il-gvern qed jonfoq il-flus ħalli niġu għar. L-attività tal-Partit Nazzjonalista saret barra l-Gażin Nazzjonalista taż-Żurrieq. Gażin li d-Deputat Nazzjonalista Toni Bezzina qabba tħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol fih mingħajr ħlas. Bezzina ġilhom ukoll jiffirmaw dikjarazzjoni falsa li mhux vera wet u dawn ix-xogħlijiet. Fis-sentenza tal-appell imħallef Anthony Ellul sostna li dan mhux il-mod kif isiru l-affarijiet u l-ħaddiema kellhom jitħallaw ħilsa li jagħmlu d-dikjarazzjoni huma. Sostna li l-ħaddiema affirmaw u konfermaw id-dikjarazzjoni bil-ġurament kontra qalbhom. L-imħallef qal li Toni Bezzina għandu jaraf l-iżbalja u inqas jagħmilha tal-vitt ma jkun aħjar. Iżda Adrian Delija huwa komdu b'Toni Bezzina li ġie l-ħaddiema jiffirmaw dikjarazzjoni falsa u l-ġimgħa filgħaxija għanqu miegħu. Tant li ddikjara li mandu jerfa l-ebda responsabilta ta' dan l-emil li ġiet ċensurat bil-qawwa mill-qorti. Mem ebda responsabilta politika f'dak li għandu jitrefa. Ġifier ħajqpa fih dan il-grupp parlamentari u mhux ħaġġelu jerf. B'mod assolut. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.